Il-politika fiha l-isfidi tagħha imma s-sodisfazzjon li tagħtik huwa wieħed kbir. Sostniet dan Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela waqt programm fuq ir-radju tal-Knisja l-RTK. Fost id-diversi suġġetti li tkellmet fuqhom hemm il-pjaga soċjali tal-vjolenza domestika u 16 jum ta' attiviżmu li għaddew ftit tal-jemilu u tkellmet dwar l-importanza li żgħażagħ jersqu lejn il-ħajja politika għax huma jistgħu jagħmlu l-akbar differenza. Il-politiċi għandhom rwol importanti ħafna u kemm huwa importanti li nkomplu nattiraw żgħażagħ lejn il-politika. Meta niltaqa' ma' żgħażagħ ikellmuni dwar l-interess tagħhom li jinvolvu ruhom u anke nirċievi messaġġi joffru li jersqu l-qudiem lejn il-ħajja politika u nibqa' nappella biex aktar żgħażagħ jersqu lejn il-politika x'il-bidla l-akbar bidla li jġibu f'partiti politiċi u anke fit-tmexxija jien nemmen illi hija fiż-żgħażagħ. F'mument ħelu meta mistoqsija dwar ir-relazzjoni tal-Prim Ministru Roberta Bela ma' bintu Georgia May, Dr. Lidja Bela sostniet li minkejja l-impenji li jkollhom dejjem jippruvaw isibu ħin għal xulxin. Robert dejjem jagħmel mezz biex isib ħin magħha, jekk jiġi filgħaxija jitqpa' tistennieh ma torqodx qabel ma jiġi u jgħidilha ejja ħdejja ħaniklu ejja ħdejja madwar il-mejda ħaniklu. U jituħu pjaċir miegħu titkellem dwar x'għamlet l-iskola, staqsi x'għamel u x'se tagħmel. U nhar ta' ħadd speċjalment nagħmlu mezz li niklu kollha flimkien għaliex dak huwa l-ħin ta' kwalità bejnietna. Sa dan it-tant Dr. Bela tkellmet dwar ir-rispett lejn xulxin fil-politika u lil-hinn. Fil-fatt hawn irrakkontat storja ċkejkna dwar persuna li bis-saħħa tal-iskema New Hope irnexxiela issir sita dara. Il-ħajja politika fiha l-isfidi tagħha, però s-sodisfazzjon li tagħtik huwa wieħed kbir.